ejja waslu messaġġ b'saħħtu lil dal-gvern illi le ma jistax jibqa' jagħmel li jrid. Illi le ma nistgħux nibqgħu niskużawh. Illi le il-poplu tintebaħ issa u ma jistax jibqa' jistaħba wara dak li kien isejjaħlu surplus wara l-ieħor għax il-poplu miġuħ, il-poplu qed jajjat u l-poplu jrid in-normalità. Messaġġ ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net FM fejn tkellem dwar diversi temi li direttament jolqtu liċ-ċittadini Maltin u Awċin. Min kullum kien dal-gvern qed iħalli telqa, abbandun u ċ-ċittadini tagħna fis-sitwazzjoni li qegħdin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi dwar xandir nazzjonali u fakkar kif Robert Abela kien qal li mhux kuntent b'dak li kien żbilanċ li jtendi favur il-Partit Laburista u rrid iktar ħalli żgur ma jkunx hemm min jikkritikah jew il-istensibbijiet differenti minn tiegħu. Adrian Delija qabbel din is-sistema ma' dik tal-Partit Laburista ta' snin 70, sistema soċjalista antika. Adrian Delija saħaq li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija ċara fid-dawl tal-fatt li l-għażliet tal-persuni u tal-programmi fuq Television Malta qed tkun għal darb'oħra manipulata minn Kastilja. L-Oppożizzjoni qed tinsisti li meta qed insaħħu l-Kostituzzjoni issaħħit li għandu l-Prim Ministru fl-għażla taċ-Chairman tal-Awtorità tax-Xandir għandha titneħħa biex verament ikollna xandir tal-pubbliku u mhux tal-Gvern. Waqt l-intervista, Adrian Delija ddikjara li se jkompli jagħmel minn kollox biex l-isptarijiet tagħna li nsterqu minn Vitals u Stewart Healthcare jingħataw lura lil Maltin u l-Awċin u saħaq li fil-ġranet li ġejjin xhieda importanti fil-qorti se tkompli turi l-erq u s-serq ta' gvern li ma jistħix. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif għandna Prim Ministru li kien qal li din kwistjoni urġenti qal li se jqabbad esperti biex jaraw il-kuntratti u joħorġu rimedju iżda li s'issa ħalla lil dawn il-barranin jibqgħu jisirqu miljuni minn flus il-poplu li spiċċa biex affettwa l-pensjonanti, iż-żgħażagħ u l-familji Maltin. Dak hu l-prezz tal-korruzzjoni, dik hija l-ġlieda li qed nagħmel tal-Vitals, mhux biss biex inġib l-isptarijiet lura, imma biex lill-pensjonanti tagħna ikunu qed iggawdu ħajja aħjar. Intant waqt din l-intervista, Adrian Delija tkellem dwar id-dil korrott tal-Electrogas, il-ghettos f'pajjiżna, kif ukoll il-problemi li pajjiżna għandu fil-kostruzzjoni li diġà ħadet il-ħajja ta' persuni u ħallit oħrajn mingħajr saqaf fuq rashom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li Robert Abela tikompli jġib skuża wara oħra biex ma jindirizzax il-problemi li qed naffaċċjaw bħala pajjiż, is-surplus spiċċa u ninsabu f'pożizzjoni fejn l-ekonomija tagħna qed tikrolla.